Is-somma finali hija s-somma rekord ta' 1,365,556. Grazie li kulħadd. 556 euro. Proset! Għal darboħra l-poplu Malti beda s-sena ġdida billi ftakar f'dawk l-aktar vulnerabli, hekk kif fl-ewwel tas-sena l-festa ta' ġenerożità annwali bris id-Dar tal-Providenza ġabret somma rekord ta' 1,365,556 euro. F'ġurnata mill-isbaħ mijiet ta' persuni marru fit-tinda li tellet apposta fil-parkeġġ tad-Dar tal-Providenza fis-Siġiewi u taw id-donazzjoni tagħhom personalment. Eluf oħrajn offrew donazzjonijiet permezz ta' telefon, messaġġi, telephone banking u pledges. Fi-knies kollha madwar Malta u Għawdex saret ukoll ġabra speċjali waqt il-qudies bil-flus ikunu ppreżentati waqt il-maratona. Messaġġ ta' ringrazzjament fit tmiem il-festa ta' ġenerożità, direttur tad-Dar tal-Providenza Father Martin Mikallef stqar li m'għandux kliem biex jirringrazzja il-poplu Malti għal ġenerożità tiegħu u wieħed li se jsarraf din il-fiduċja f'aktar ħidma bris il-persuni b'diżabilità li jużaw is-servizzi tad-Dar tal-Providenza u rringrazzja wkoll lil Alla għall providenza tiegħu li ma tieqaf qatt. Il-maratona kienet imxanta mill-istazzjoni tat-televiżjoni ewlenin fosthom Nets Television. Kollox beda b'qudiesa segwita minn spettaklu bis-sem ta' kantanti u mużiċisti ewlenin Maltin. Fl-okkażjoni tas-sena li fiha l-Knisja se tkun qed tiċċelebra u tfakkar il-100 sena mit-twelid ta' San Giovanni Paolo Tini fit-18 ta' Mejju tal-1920 fil-kappella tad-dar kienet esposta għal qima u t-talb tal-pubbliku relikwa magħmula mill-garża bid-demm tiegħu li ħareġ dakinhar li Mehmet Ali Akċa kien sparalu fi Pjazza San Pietru f'Mejju tal-1981. Din ir-relikwa kienet irregalata lid-dar minn Suor Marija Bambina Buġejja, sorru Maltija li kienet assistit lil Papa waqt li kien rikoverat fil-Polikliniko Ġemelli ta' Ruma. Sadattant matul il-jum kollu bosta żaru l-wirja ta' xogħlijiet tal-arti mogħtija mingħand ta' artisti Maltin u barranin bidħul mill-irkant tagħhom imur għad-dar. L-attività din is-sena se ssir f'April f'data li titħabbar aktar tard. Min-naħa l-oħra fl-2019 ġew irkantati b'kemm jiswew ftit inqas minn 29,500 euro f'pitturi u skulturi.